Il-post vakat mid-deputat Laburista Manuel Mallija se jkun qed jintela minn persuna oħra li huwa qrib ferm ta' Robert Qabera. Bil-Prim Ministru jipprova jkompli jsaħħaħ il-pożizzjoni tiegħu fil-grupp parlamentari wara l-kritika qawwija li rċieva għan-nuqqas ta' azzjoni tiegħu fuq il-każ ta' Rożjan Cutajar. Kien għalhekk li l-Prim Ministru mara l-isem ta' Jonathan Attard, persuna li lu snin jimmielita fil-Partit Laburista u li beda bħala ġurnalist mal-Istazzjon Laburista. Manuel Mallija min-naħa tiegħu se jkun qed jieħu l-kariga ta' Kummissarju Għoli fir-Renju Unit. L-Avukat Attard ħal ġurament bħala deputat parlamentari l-4 wara nofsinhar wara il-Grupp Parlamentari u l-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista qablu li jkun hu li jiġi kooptit fil-Parlament. Bħalissa l-Gvern ta' Robert Qabera qed jaffaċċja kritika qawwija minn diversi persuni e kif għadu qed jiddefendi lid-deputat Laburista Rożjan Cutajar. Bl-istess Cutajar bħalissa għaddejja minn 4 investigazzjonijiet fosthom id-Dipartiment tat-Taxxa u mill-Kummissarju tal-Istandards tal-Ħajja Pubblika, storja li ġabet qasma fil-Grupp Parlamentari ta' Robert Qabera. Fil-bidu ta' din il-ġimgħa l-ħabib intimu u konsulent ta' Cutajar Charles Farrugia iddikjara li rċieva l-flus kollha hu relatati mal-bejgħ ta' proprjetà fl-Imdina. Bl-istess Farrugia jgħid li dawn il-flus irċevihom bħala rigal u mhux għax aġixxa ta' sensar. U b'dan il-pass komplet l-istrateġija tad-deputat Laburista Rożjan Cutajar sabiex tibqa' tifforma parti mill-grupp parlamentari. Intant it-tlieta filgħaxija l-Speaker Andrew Farrugia abbanduna laqgħa importanti tal-Kumitat Parlamentari għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika li kienet qed iddiskuti l-każ tad-deputat Laburista Rożjan Cutajar. Dal-atteġġament tal-Speaker ġab il-kundanna tal-Oppożizzjoni li permezz tad-deputati Kerla Kulina u Terris Komodini Kakija ipprotestaw bil-qawwi u sostnew li dan l-atteġġament mhuwiex aċċettabbli. L-Speaker abbanduna l-laqgħa wara li l-Gvern ma qabilx li jitressaq Charles Farrugia t-tikka biex jixhed b'mod immedjat quddiem dan il-Kumitat wara li jkun xehed il-Kummissarju tat-Taxxi Interni.